Kull sena s-settur tal-konferenzi ġenera mal 50 miljun euro fl-ekonomija Maltija. Iżda minkejja dan, il-ħsib tal-gvern huwa li jiġbed iktar konferenzi lejn pajjiżna għax jemmel li dan huwa settur li jista' jikber ferm iktar. Għal dan il-għand waqfet Conventions Malta li se tkun qed titmexxa mill-Awtorità Maltija għat-Turiżmu. Il-kap eżekuttiv tal-Awtorità Paul Buġejja qal li l-għand ta' Conventions Malta huwa li tiżid il-promozzjoni ta' pajjiżna f'dan is-settur. Sabiex jiġu iktar conventions kbar lejn Malta, normalment li jorganizzaw kemm medical, kemm sportivi wkoll sabiex ikunu jistgħu jorganizzaw l-events tagħhom f'Malta. Xogħla tkun li apparti li timmarketja tgħin ukoll l-operaturi lokali sabiex ikunu jistgħu jilqgħu dawn l-isfidi li jistgħu jippreżentaw konvenzjonijiet daqshekk kbar. Is-sena li għaddiet Malta ospitat ma' 80,000 delegat li attendew għal konferenzi f'pajjiżna. Fi kliem il-Ministru għat-Turiżmu Edward Zamit Lewis, din iċ-ċifra hija waħda sinifikanti għas-settur turistiku, b'mod partikolari meta l-maġġoranza tal-konferenzi jsiru fl-aktar xhur kwieti għat-turiżmu f'pajjiżna. Fil-fatt, il-maġġoranza tal-konferenzi jiġu bejn Novembru u Marzu. Hija priorità tal-Gvern li nibqgħu insaħħu dawk ix-xhur. Diġà għandna riżultati tajbin ħafna din is-sena, rridu nkomplu nsaħħuhom, però wkoll kif qed tajjeb inti din l-inizjattiva hija biex inġibu turiżmu ta' aktar kwalità fix-shoulder months f'pajjiżna. Il-Ministru Edward Zamit Lewis fakkar li jekk il-Gvern qed iwettaq miżuri oħra li tħabbret fil-budget tal din is-sena. Zamit Lewis spjega kif pajjiżna qed joqrob għal avvenimenti importanti bħal Ċogim u Valletta 2018. Conventions Malta se tkun qed tiżgura li f'dawn l-avvenimenti importanti Malta tkun fiċ-ċentru tal-attenzjoni internazzjonali.